Kienu bosta dawk li attendew biħġarhom biex isemmaw leħinhom waqt xi wieħed mid-diversi workshops li ttellaw fiċ-Ċittadella u Forti Sant'Angelo bħala parti mill-Kungress tal-Partit Laburista. Workshops li trattaw diversi temi fosthom il-karrieri. Dwar dan tkellimna mal-Professur Godfrey Baldacchino. Huwa workshop li qed jitratta temi ta' xogħol u karrieri, speċjalment fid-dawl u kuntest ekonomija li qiegħda tinbidel u allura x'għandu jsiru x'jista' jiġi ppjanat minn qabel biex nilqgħu għall-isfidi tal-ġejjieni. Tkellimna wkoll mal-Perit Odette Lewis li kienet qed tindirizza workshop dwar l-infrastruttura. Qed naraw x'sar f'dawn l-aħħar snin iddiskutu ovvjament din it-tema. X'inhu wkoll pjanata snin li ġejjin, ovvjament hawn diskussjoni bejn l-entitajiet li hawn preżenti, n-nies diversi, biex kulħadd jagħti l-input fuq is-settur. Dan il-Kungress jixed li flimkien ma' politiċi u esperti li jkunu protagonisti fit-teħid tad-deċiżjonijiet fis-setturi rispettivi tagħhom, il-pubbliku ġenerali wkoll jingħata widen u jkun parti integrali mit-tfassil tal-politika ta' pajjiżna. Dawn il-workshops huma importanti għax tajjeb li l-partiti politiċi jipproduċu l-viżjonijiet tagħhom għas-setturi differenti. Ara, il-politika ma ssirx biss għan-nies, il-politika trid issir man-nies u allura dan hija forum fejn il-politiċi jiltaqgħu mal-poplu u jisimgħu u jittrattaw u jiddiskutu aspetti li huma ovvjament ta' interess ta' kulħadd. Fl-isfond tal-workshops kien hemm diversi attivitajiet għaddejjin fosthom anke għat-tfal biex hekk minn barra li serva tal-ok biex il-pubbliku jaqsam il-ħsibijiet tiegħu, il-Kungress tal-Partit Laburista serva wkoll bħala ġurnata ta' attivitajiet għall-familja kollha. Ma' dawk preżenti tkellimna dwar għaliex għażlu li jattendu bosta jirrimarkaw dwar uħud mill-proposti mħabbra minn dan il-Gvern fl-aħħar jiem. Mela jiena bħala żagħżugħ qed nara xi ħaġa sabiħa li partit politiku fetaħ il-bibien tiegħu għan-nies kollha ma speċjalment għalina żgħażagħ biex nagħtu l-input tagħna u jistgħu jkunu daw id-deċiżjonijiet jistgħu jkunu implementati fil-manifesto elettorali u jkunu qegħdin jiseħħu fil-pajjiż biex isir pajjiż aħjar fl-aħħar mill-aħħar. Laqtitna ħafna u speċjalment daw għandi n-nepotit qed jagħmlu l-eżami jiena ħajtihom il-flus lura. L-inna l-anzjani qed jaħseb fejna. Se jtidilna jerġa' l-pensjoni. Kienet opportunità għalija bħala studenta universitarja li niġi hawnhekk għal raġuni li bħala studenti għandna nsemmaw leħinna. It-toroq li ħajamel f'7 snin, l-anzjani li ħajżidhom fil-pensjonijiet tagħhom. Ħafna u ħafna affarijiet oħra li jrid iwettaq u għad irid ikompli jwettaq dal-Prim Ministru. Intant filgħodu fiċ-Ċittadella Għawdex negozjanti lukandira u residenti resqu l-proposti tagħhom għal dak li jixtiequ fil-qasam tal-ambjent u l-prodott turistiku. It-temi tal-ambjent u l-prodott turistiku jnaqdu fis-sfond Awċi, waħda ma skludiċ lill-oħra, tant li fost il-proposti mresqa kien hemm il-bżonn li jingħata prodott turistiku ta' kwalità billi tissaħħaħ id-dera Awċija bħal inċentiva r-restawr ta' djar f'Għawdex li fi kliem l-ambjentalist Steve Borg issaħħaħ il-karatteristiċi tal-gżira Awċija. Proposti ġodda għall-użu anki fil-qasam agrikolu, kif ukoll l-użu mill-ġdid li nissuġġerixxi bħal skemi ta' ir-restawra darek biex anki l-Awċin fost l-oħrajn bħala proġett pilota ikollhom għanduna biex mhux biss il-first time buyers Awċin li ġew kostretti li jgħixu Malta minħabba raġunijiet ta' xogħol, imma din l-iskema tkun miftuħ fuqha parametri differenti f'Għawdex biex u tappella biex isir użu mill-ġdid ta' proprjetà f'Awċija li mhix house of character imma jkunu suburban li l-Awċin u anke l-Maltin jistgħu jagħmlu użu minnhom. Fl-aħħar 4 snin nibtu niċċeċ turistiċi ġodda fosthom turiżmu reliġjuż u dak tal-inbit li dwarhom negozjanti sostnew li għandhom ikunu sostnuti biex jgħinu it-tkabbir fl-ekonomija tal-Gżira Awċija. Monika Farrugia Awċija u parti mill-eżekuttiv tal-Partit Laburista innutat li fil-waqt li kienu rikonoxxuti r-riżultati miksuba bosta żgħażagħ resqu l-viżjoni tagħhom għal Għawdex. Ġie rikonoxxut tajjeb kollu li sar f'Għawdex matul daw l-4 snin taħt Gvern Laburista kif ukoll tresqu xi proposti l qudiem kif jista' l-Gżira Awċija tgawdi aktar minn dan il-ġid fosthom pereżempju semma ħafna l-importanza ta' tkabbir tat-turiżmu li kellna matul dawn l-4 snin u kif nistgħu niġġeneraw aktar turisti lejn il-Gżira Awċija u
Barra minn hekk ġie wkoll diskuss l-importanza tal-link permanenti, ovvjament it-tunnel. Għax huma bosta lawċin li għandhom ħolma u li resquha fil-Kungress tal-Partit Laburista dik li jgħixu u jkabru l-familja tagħhom fil-Gżira ta' Tletoljiet.